Natu bidu għat-tielet ktieb. Jistudja f'Kartaġni u jaqa' fl-ereżija. Wasalt f'Kartaġni u sibt ruħi fost ħafna mħabbiet ħżiena qisni ġotaġen bżejt jali u jfaqqa madwari. Kont għadni ma ħabbejt lil ħadd. Iżda billi kont inħobb nagħti mħabbti, bat li l-nifsi mill-qiegħ ta' qalbi fil-bżonn talli ma ħassejtnix biżżejjed fil-bżonn. F'imħabbti għall-imħabba kont infittex xi nħobb u ma ħmilx inkun moħħi mistrieħ mill-perikli u mit-triqat bla nases. Ġewwa fija kelli ġuħ li ma rridx jaf bl-ikel ġewwieni li hu int, Alla tiegħi. U dak il-ġuħ ma kienx ixebbani. Ma ġietni ebda xewqa għall-ikel li ma jitħassarx, mhux għax kont mimli bih, iżda x'aktar ma kont nieqes minnu, aktar kien idejjaqni. Ruħi tilfet saħħitha u kienet tinxteħet il-barra miġruħa b'xewqa kbira u miskina li toqgħod tinħakk mal-ħwejjeġ sensibbli li wara kollox ma kinux jinħabbu kieku ma kellhomx ruħ. Kien jiġini aktar ħelu li nħobb u nkun maħbub jekk iseħħ li nitpaxxa bil-ġisem ta' min inħobb. Għalhekk dardart in-nixxija tal-ħbiberija bil-ħmieġ tal-ġibdiet ħżiena u dallamt id-dija tagħha bit-tartru taż-żina. Kont maħmuġ u bla ġieħ. Iżda bifruqa li ma bħala fittixt li nidher pulit u kol niraqqa fl-imġieba. Waqajt imbagħad fix-xibka tal-imħabba li xtaqt ninqabad fiha. Alla tiegħi, ħniena tiegħi, kemm kont twajjeb miegħi meta raxxejt li kotra ta' mrar fuq dik il-ħlewwa. Kont maħbub ukoll. Inkis wasalt fir-rabta li taxxaq. Ukollni ferħan, intrabatt bil-għoqgħod tal-hemm biex nilqa' fuq is-swad besieleġ tal-ħadid mikwija bil-għejra, bit-tħassib u l-biża', bil-għadab u l-ġlied. Kien jiġbidni t-teatru, kollu xbijat tal-ħajja msejkna tiegħi u ħatab għan-nar tiegħi. Dan xi jkun li wieħed imur it-teatru biex jitnikked bid-dram taqsim il-qalb u biża' li hu nnifsu ma jridx iġarrabu. U b'dana kollu imur jarhom u jridhom iniktuh għax dan hu il-gost tiegħu. Xi jkun dan jekk mhux bluha li ġġiblek ħniena. Għax aktar ma wieħed jintreħa għal dan it-tqanqil, aktar jinħakem minnu. Jekk hu nnifsu jkun ibati bih, in-nies iżommu bi bniedem imsejken. Waqt li jekk iħoss għal ħaddieħor li jbati b'dak l-istess tqanqil, jgħidu li hu raġel ta' qalb ħanina. Iżda xi ħniena ta' qalb jista' wieħed iġarrab għal xeni ivvintati. Min imur jarhom, ħadd ma jwebblu biex jagħti għajnuna imma jħajruh biex jitnikked biss, u aktar ma jitnikked, aktar jagħmel il-qalb lill-atturi f'dawk ix-xeni. U jekk il-hemm tal-bnedmin sew jekk ikun ġara tas-sew fl-imoddi u sew jekk le, ma jintweriex mill-attur b'mod li jnikket, min jisimgħu joħroġ il-barra mdejjaq u jgemgem. Iżda jekk dan jitnikket, jibqa' hemm b'widnejh miftuħa u jxerred dmuħ ta' ferħ. Mela l-biki u n-niket jinħabbu
m'għandniex ngħidu, kulħadd irid jitenna u ħadd ma jieħu gost jgħix ħajja msejkna. Iżda mbagħad jieħu gost jekk ikollu qalbu tħenn. Imma kif tista' tħenn il-qalb jekk ma titnikkitx? Jistax ikun mela li n-niket jinħab sewwa sew minħabba fekk. U dan kollu ġej mill-istess nixxija tal-ħbiberija. Iżda fejn hija sejra? Fejn se tasal? Il-għala qiegħda tħaffef lejn il-wiet ta' żift jali, farar li ma bħalu ta' xewqat mill-lar, fejn għaxtriti qiegħda titbiddel u titqalleb imneżża u għerja miċ-ċarezza tagħha tas-sema. Jeħtieġ mela li nwarbu l-ħniena? Le. Qatt. Mela ħajinħabb in-niket xi drabi. Iżda iftaħ għajnejk mit-tniġġis ruħ tiegħi, taħt il-ħarsien ta' Alla tiegħi. Alla ta' missirijietna, ta' min ifaħħru u jollieħ għal dejjem. Iftaħ għajnejk mit-tinġis, għax illum ukoll inħoss qalbi tħenn. Imma f'dak iż-żmien, fit-teatru, kont nifraħ mal-maħbubin meta jsibu f'xulxin għaxqa li ġġib mistħija. Għat li tkun wirja biss u xejn iżjed, waqt li min-naħa l-oħra kont nitnikket magħhom u qisni nħoss għalihom jekk ikollhom jinfirdu. U kont nieħu gost, sew fil-ferħ u sew fin-niket. Għal kuntrarju, illum iktar tiġini ħniena minn min jifraħ b'dak li jħammar il-wiċċ milli minn wieħed li jkun donnu ġratlu disgrazzja kbira jekk ikollu jiċċaħħad minn pjaċir li għamillu ħsara jew ikun tilef għena msejken. Ma hemmx dubju li din il-ħniena hija aktar tassew. Imma n-niket li ġġib ma fih ebda gost, għax hekk wieħed jistħoqlu t-tifħir meta bid-dmir ta' mħabba jitnikket għall-imsejken. Min tassew iħenna l-ajru aktar jażel li ma jkunx hemm fuq ix jitnikket minħabba fih. U fil-każ li bniedem qalbu tajba jixtieq id-deni lill-ajru, ħaġa li ma tistax tkun, anke min tassew iħenn minn qalbu għandu mnejn jixtieq li jkun hemm l-imsejknin fid-dinja ħalli jkun jista' jħenna lihom. Mela hemm niket ta' min ifaħħru iżda mhux ta' min iħobbu. Mulej Alla li tħobb l-erwieħ, il-ħnina tiegħek hija wisq u wisq aktar safja u sħiħa minn tagħna la darba ebda niket ma jistalik. Imma min jasal sawn? Jiena l-imsejken f'dak iż-żmien kont inħobb nitnikket u nfittex fuq ix nitnikket. Fid-dwejjaq tal-oħrajn, dwejjaq ta' parsi ta' fuq il-palk, l-attur kien joġobni u jiġbidni iżjed bil-qawwi jekk bi kliemu jew emilu jislit li d-dmuħ minn għajnejja. Xejn ma nistaġeb dan. Kont qisni naġa msejkna li ħarbet mill-merħla tiegħek għax ma kienx tissapportik tassess fuqha u mtliet b'ġarab li qażżes. Kien minħabba fekk li jien ħabbejt in-niket, mhux dak li jifni, għax jien qatt ma ħabbejt inġarrab dak li kont nara fuq il-palk, iżda n-niket li kont nisma' u nara fl-atturi. Niket li bħalli kieku kien iħokk li ġismi ħelu biex imbagħad isir li qisu dwiefer li bil-grif tagħhom itellaw l-infafet jaħarqu kollhom tinġis u materja tbeżza. Alla tiegħi, ħajja bħal din tiegħi kienet ħajja tassew. Mill-bogħod il-ħnina tiegħek kienet tittajjar fidila fuqi.
f'kemm ħażen inħlejt meta tlaqt lilek biex niġri wara kursità sagrilega li tefetni fil-qiegħ tal-infedeltà u fil-qima qarrieqa tad-demonji li lilhom kont noffri l-emejjer ħżiena tiegħi b'sagrifiċċju. Int kont tissawwatni l-ħin kollu. U b'dana kollu kelli wkoll il-wiċċ li saħansitra matul iċ-ċelebrazzjoni tal-festi tiegħek bejn il-ħitan tal-Knisja tiegħek nixtieq ħwejjeġ ħżiena u nħabbrek biex nikseb frott il-mewt. Għalhekk int biċċirtni bis-swat. Swat li ma kien xejn jekk inqisu mal-ħtija tiegħi, Alla tiegħi, ħnina tiegħi bla qies, ken tiegħi mill-ħsarat tal-biża li fihom inxtħett brasi merfuqa u dbejt dejjem iżjed minnek għax ħabbejt triqati u mhux triqatek, ħabbejt il-ħelsien ta' wieħed maħrub. L-istudji li kienu jsejħulhom għolja kellhom huma wkoll il-ħsieb li wasluni għal qrati ċivili, jiġifieri li nkun minn ta' quddiem ħafna fihom, hekk li aktar ma nkun ninqala biex nilab bil-kliem, aktar ifaħħruni. Kemmu kbir il-għama tal-bnedmin biex jitkabbru saħansitra bl-istess għama tagħhom. Fl-iskola kont ġejt l-ewwel fir-retorika u ftaħart u tkabbart, kollni minn fuq bija nnifsi. Imma kif taf int, mulej, kont wisq iktar f'sikti u mbiet għal kollox mit-taqlib ta' xi wħud li kienu jsejħulhom il-qallieba laqam ħażin tax-xjaten li kienu jagħtuhom bħala sinjal li huma nies minn tagħna. Jien kont ngħix fosthom u bil-wiċċ sfiq kollu kont nistħi li ma kontx bħalhom. Għamilta magħhom u ġieli ħadd gost bil-ħbiberija tagħhom. Iżda dejjem kelli mibeda għal emilhom, jiġifieri il-mod kif bit-taħwit tagħhom bla ebda mistħija kienu jippersegwitaw lil min jgħix bi kwietu u ma jagħti fajn ħadd u għal xejn b'xejn joqogħdu jgħadduh biż-żmien u jbaxxuh ħalli bekk jissodisfaw il-pjaċiri r-rieda tagħhom. Ma hemmx Emil ieħor li jista' jixxebbaħ aħjar ma' Emil ix-xjaten. Għalhekk il-laqam ta' qallieba joqgħodilhom sewwa ħafna. Għax huma stess maqlubin ta' taħt fuq qabel kulħadd, billi l-ispirti ħżiena minn taħt it-taħt iħawduhom u jitħqu bihom u jqarqu bihom b'dak l-istess Emil li bih huma jħobbu jgħaddu biż-żmien u jqarqu b'ħadd ieħor. Fost nies bħal dawn għaddejt omri dajjef f'dak iż-żmien. Jiena u nistudja l-kodba tal-elokwenza li rrid inkun minn ta' quddiem fiha bl-iskop ħażin li kolli biex niftaħar u nsib il-għena tiegħi fil-fruat tad-dinja. Matul il-kors ordinarju tal-istudju, wasalt fil-ktieb ta' wieħed awtur jismu Ċiċerun, li kważi kulħadd jistaġeb bih għal qawwa tal-sienu għat li mhux kulħadd jaqbel mal-fema tiegħu. F'dan il-ktieb li jismu Ortensju huwa jħeġġiġna l-istudju tal-filosofija. Il-ktieb ġieb bidla sħiħa fija, bidla fit-talb li kont nagħmillek mulej, bidla fil-wediet u x-xewqat tiegħi. F'daqqa waħda stmerrejt kull tama fierħa u bħeġġa ta' qalb li ma titwemminx, bdejt nixtieq ħafna l-erf li jibqa' dejjem. Kont diġà qbadt inqum biex nerġa' lura għandek. Jiġifieri mhux biex nitħarreġ fil-sieni. Taħriġ li kont qisni qed nixtrih bi flus ommi
meta kelli 19 sena u missieri kien ilu diġà sentejn mejjet. Mhux biex nitħarreġ fil-sieni kont qed ninqeda b'dak il-ktieb. Anqas ma bqajt mirbuħ mill-mod kif l-awtur fisser ruħu. Iżda minn dak stess li qal. X'ħerqa kelli Alla tiegħi. X'ħerqa kelli biex nerġa' nittajjar minn din l-ar tal-għandek minkejja li ma kontx naf x'istajt nagħmel bija. Għax il-erf qiegħed għandek. Issa l-imħabba tal-erf bil-Grek tissejjaħ filosofija. U dak il-qari kebbes fija din l-imħabba. Hemm uħud li biex iqarqu jiqdew bil-filosofija u jlibsu l-iżbalji tagħhom bil-libsa kollha lwien u ġmiel ta' dan l-isem kbir, għażiż u mweġġaħ. L-awtur ta' dak il-ktieb isemmi bisimhom u jakkuża tista' tgħid lil dawn in-nies qarrieqa kollha li jgħixu fi żmienu u qabel. U hekk tintwera fid-dawl it-twissija tas-saħħa magħmula mill-ispirtu tiegħek permezz tal-qaddej twajjeb u ħlejju tiegħek. Qisu li ħadd ma jassarkom b'filosofija u kliem qarrieq u fieraħ skont dak li hu ġej mill-bnedmin, skont il-prinċipji tad-dinja u mhux ta' Kristu li fih hemm tagħmmar il-milja sħiħa tad-divinità fil-ġisem. Int id-dawl ta' qalbi. Int taf li f'dak iż-żmien kont għadni ma smajġ b'dan il-kliem tal-Apostlu. Imma fit-tħeġġiġ ta' dak il-ktieb sibt ħaġa waħda li kont noss. Għax id-diskors tiegħu kien anqalni u jixelni u jkebbisni biex inħobb, infittex, insib, inżomm u nħaddan qawwi miegħi mhux din jew dik l-iskola filosofika. Iżda l-erf innifsu kien li ma kien. Ħaġa waħda biss kienet tiksir li qalbi f'dik il-ħeġġa kollha. Jiġifieri li f'dak il-ktieb ma sibtx l-isem ta' Kristu. Għax dan l-isem fil-ħnina tiegħek mulej. Dan l-isem tas-Salvatur tiegħi, ibnek, il-qalb ċkejkna tiegħi, xorbitu bit-tieba ma' ħalib ommi u żammitu bisħieħ. U jekk ktieb ma jkunx fih dan l-isem, imqar jekk ikun miktub bis-sena u r-reqqa u jgħid is-sewwa lili ma kienx jisraqni għal kollox. Għalhekk għamilt il-ħsieb li nieħu f'idejja l-kodba mqazza ħalli nara x'kienu. U wara f'għajnejja sibthom ħaġa li la hi mostura l-imkabbrin u lanqas mikxufa għaċkejknin. Il-kelma tagħhom għall-ewwel ikibja. Imbagħad għajl tola fil-ħsieb u tinsatar fil-misteru. Jien fil-qagħda li kont ma seħħlix nidħol il-ġewwa fihom u mbaxxi rasi għal passi tagħhom. Meta ftaħthom ma ħassejthomx kif inħosshom illum jienu nitkellem fuqhom. Derli li ma kellhom ebda kobor li stajt inqabblu mal-kobor ta' Tullju. Kont hekk minn fuq bija nnifsi li kelli nitwarrab mit-triq tagħhom. Deni ma stax jidħol sal-qalba tagħhom. Dawn huma kodba magħmula biex jikbru ma' ċkejknin. U jien ma rridx nitbaxxa u nsir ċkejken. Kollni merfuħ u minn fuq bija nnifsi
ist ruħi bi kbir.